L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA ikkonfermat it-tielet sit ta' bejta ta' Fekruna f'dan l-istaġun dan hekk kif Fekruna tal-baħar biedet fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. Fi stqarrija mill-ERA intqal li din il-bejta intlemħet is-sibt filgħodu waqt ronda minn volontira ta' Nature Trust Malta. F'din l-istqarrija intqal li l-uffiċjali tal-ERA bħalissa qed jikkordinaw mal-għaqda mhux governattiva Nature Trust Malta biex iż-żona tiżgura ħarsien lil-bejta. L-ERA se tkompli tagħti s-sapport tagħha lil Nature Trust u l-partijiet interessati rilevanti sabiex tiżgura il-protezzjoni tal-bejta. Intqal li se tinħareġ ukoll ordni ta' konservazzjoni ta' emerġenza. L-awtorità appellat lil pubbliku ġenerali sabiex jaġixxi b'mod responsabbli peress li l-istorbju eċċessiv u d-dawl qrib iż-żona jistgħu jkunu ta' teddida għal bajt tal-friken u kwalunkwe frigħ. Dan l-istess appell għamlitu fuq il-medja soċjali il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Hija appellat sabiex dawk li jkunu fuq il-bajja ikunu responsabbli. F'din l-istqarrija l-ERA irringrazzjat lil pubbliku għall-appoġġ u l-kooperazzjoni tiegħu f'sitwazzjonijiet bħal dawn u ħeġġet lil pubbliku biex immedjatament jirrapporta kwalunkwe osservazzjoni ta' attività tal-Fekruna lill-ERA fuq numru 2292 3500 jew lil Nature Trust fuq 9999 9505. Intqal ukoll li hemm bżonn tal-volontira minn Nature Trust f'dan il-perjodu sabiex jgħinu fil-monitoraġġ u affarijiet oħrajn marbuta ma' din il-bejta tal-Fekruna. Dawk li jixtiequ jgħinu jistgħu jibgħatu email fuq turtle.ramla@gmail.com. Sa dan it-tant ftit ilu l-għaqda mhux governattiva Nature Trust Malta kienet appellat biex persuni li jgawdu il-bajjiet tramlin f'pajjiżna biex ma jħallux ħofor kbar li faċilment ikunu ta' periklu u anke ta' ostaklu għal frigħ kollha tal-friken li jistgħu jfaqsu fil-post.